Inizjattiva biex l-istudenti tal-iskejjel sekondarji semmaw leħinhom u joħolqu proġetti sostenibbli favur l-ambjent u l-ekonomija l-ħadra. Din hija leħen l-istudent għax madwari importani, inizjattiva organizzata mill-Ministeru għall-Iżvilupp Sostenibbli l-Ambjent u Tibdil fil-Klima flimkien mal-Ministeru għall-Edukazzjoni. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru Leo Brincat qal li din l-inizjattiva se tinvolvi l-iskejjel sekondarji kollha, kemm tal-Istat, privati u tal-Knisja. L-istudenti se jkunu meħeġġa joħorġu bi proposti ta' kif lokalità partikolari magħżula minnhom stess tista' tadotta dawn il-prinċipji. Żied jgħid li jemmel li l-istudenti f'pajjiżna għandhom kontribut kbir x'jistgħu jagħtu permezz ta' idejat friski u ġodda. Idejat li għandu jkollhom żewġ fatturi, l-innovazzjoni u l-kreattività flimkien ma' aspett prattiku. Kull skola se jkollha persuna responsabbli li ħadd tmexxi l-istudenti jfasslu l-proposti. La darba dawn il-proposti jitlestew jitresqu quddiem bord li flimkien ma' esperti tekniċi se jevalwawhom li ma' proposti se jkunu eżibiti f'wirja miftuħa l-pubbliku. Il-Ministru Brincat żied jgħid li jekk il-proposti jkunu prattiċi u sostenibbli qed jiġi kkunsidrat li jittieħdu fuq livelli ogħla skont is-sitwazzjoni. Dak li jista' jitwettaq mill-istudenti infushom isir minnhom stess. Dak li forsi jinvolvi kunsilli lokali nikkomunikaw u naraw il-kunsilli lokali ikunux interessati li jimbuttaw il-proġett innifsu qed nimpenja ruħi li dawk il-proposti li jagħmlu l-iktar sens ma niddejjaq xejn niddiskutihom mal-Ministri sħabi u nimbuttawhom anki fuq livell ogħla dement li jkunu fattibbli u jistgħu jitwettqu. B'hekk permezz ta' dan il-proġett l-istudenti se jkunu involuti fi proċess demokratiku li fih ikunu jistgħu jagħtu l-kontribut tagħhom fi proġetti li realment iseħħu.